F'temp ta' sena il-Gvern ħareġ madwar €2 miljun f'sussidji lil ħaddiema u lill-istudenti Awċin li jaħdmu u jistudjaw f'Malta. Dan il-finanzjament huwa mirat apposta sabiex jittaffew il-piżijiet finanzjarji tal-Awċin li jaqsmu lejn Malta ta' kuljum jew anke sabiex jikru appartament. F'kumment ma' One News il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri spjega kif jitqassam dan is-sussidju. Il-ħaddiema li jaħdmu, Awċin li jaħdmu ġewwa Malta, kif ukoll l-istudenti li ovvjament iridu jaqsmu l-fliegu sabiex jistudjaw ġewwa l-Gżira ta' Malta, jingħataw ammont sostanzjali ta' sussidju fejn jitlu l-istudenti jingħataw sussidju kull xahar sabiex propju jikkaverja l-expenses tagħhom, mod partikolari il-kera sabiex wieħed jgħix ġewwa Malta, u aktar minn hekk ukoll il-ħaddiema daw kollha wkoll li jaħdmu ġewwa Malta jingħataw sussidju kull 6 xhur sabiex ukoll ikopri parti sostanzjali mill-ispiża tagħhom sabiex propju wkoll iwettqu l-ħidma tagħhom fl-aħħar mill-aħħar ġewwa l-Gżira ta' Malta. Fis-sena akkademika li għaddiet jiġifieri minn Ottubru tas-sena l-oħra sa Ġunju ta' din is-sena, 892 student ingħataw is-sussidju kull xahar. Bejniethom dawn ħadu aktar minn €1,280,800. Iċ-ċifri li kiseb One News mill-Ministeru għal-Għawdex juru kif 660 student minn dawn kienu jattendu fl-Università ta' Malta, 208 student ieħor kienu jattendu l-MCAST u 24 student f'istituzzjoni edukattiva oħra. Student Awċi wieħed biss baqa' jieħu s-sussidju tul ix-xhur tas-sajf peress li kompla bl-istudji tiegħu f'dawn il-ġimgħat. Min-naħa l-oħra l-ewwel 6 xhur ta' din is-sena 1666 Awċi li ta' kuljum jaqsmu l-fliegu għax-xogħol f'Malta ħadu bejniethom aktar minn €500,000. Dan is-sussidju jkopri fost l-oħrajn l-ispejjeż tal-mezzi tat trasport biex jaslu fuq il-post tax-xogħol. It-tieni pagament tat-tieni nofs tas-sena se joħroġ f'Diċembru li ġej u mistennija żieda fl-applikazzjonijiet. Dan is-sussidju ta' kull sena jkun inkluż fil-budget u b'hekk il-Gvern żamm kelbtu mal-Awċin u wettaq miżuri oħra.